xtaqt naqsam magħkom ħsieb qasir fuq il-fidi tagħna f'Ġesu li komplejna nisimgħu dwarha fil-predka hekk it-tarka tal-fidi. Però qabel xtaqt biex nasal punt tiegħi nsemmi xi ħaġa żgħira fuq 3 virtujiet oħra. Gratitudni, l-imħabba u l-umiltà. Immaġina għandek mara li ssajjar kuljum lil żewġha u ta' kuljum ta' kull platt li jkollu qudiemu dejjem jirringrazzjah, grazzi tal-li kelli tajtni, grazzi. Ma tiġi darba fejn jasal mid-dar ma jsibx li kell lest u jagħmel storja, jirrabja x'inhu żoqqet gergera u jaħtafa u jirrabja. Għandu sens ta' gratitudni bniedem bħal dan. Dik l-azzjoni tiegħu ma tikxifx illi dawk il-grazzi laqal kull darba fil-verità naħseb jiena ma kienx verat grat tax-xogħol li għamlet dil-mara għalih. L-imħabba. Jekk żagħżugħ lil ommu fil-birthday dejjem iqbilha li nħobbok, I love you, eċetera, eċetera. Taċċempilla dejjem love you qabel jaqta love you. Ma mbagħad qatt ma jsib il-ħin biex jiltaqa' ftit magħha jagħmel forsi l-azzjoni tiegħu ma tikxifx illi qed joħodha for granted, ma fehmx jiġifieri li tħobb il dik il-persuna. Vera jħobb jew huwa ingannat illus li jħobb. U l-umiltà. Kull darba nitolbu l-missierna ngħidu ikkun li trid int. Mhux li rrid jiena. Min għalija li jinum li forsi, ma fil-verità meta mbagħad jinqala kontrarju u ma l-affarijiet ma jsirux kif pjanajt jien u kif xtaqt jien, intefan gerger, nħodha kontra ċ-ċirkustanzi, sewet qalbi. Vera għandi l-umiltà jew ingannat minn għalija li jinum li. U ħaniġi issa wkoll għall-fidi issa. Jista' jkun hemm ċirkustanzi li jkun hawn min li flok għandu l-fidi u ingannat jaħseb li għandu il-fidi ma fil-verità għadu m'għandux fidi f'Ġesu. Kull evanġeliku mad-dinja kollha żgur jekk issaqsih jekk għandux fidi ħajstqar li iva. Qatt ma ltqajt ma' xi ħadd jien jgħid le jien għadni m'għandix fidi f'Ġesu. Faċli nistqarru li għandna l-fidi, speċjalment il-fatt li nafu li jekk ngħidu li aħna għandna l-fidi ħattina l-ġenna le. Nxabbaħa jiena bħal plejer tal-futbol li eżempju slipper tiegħu dejjem jixtrih mill-monti. Mek jiġi xi ħadd li jgħidlu isma' tagħmel li riklam għal da slipper partikolari u inti kittam ammont ta' flus u għid li inti tħobb dat tip ta' ditta. Żgur li ħajjagħmel għax jaf illi għandu r-reward tiegħu ħajstqarra ma fil-verità ma jinteressax xejn minn dak is-slipper. Jista' jkun li hawn min il-fidi tiegħu f'Ġesu jistqarra x'jaf xi premju kbir hemm imma fil-verità l-fidi għadu ma jafdax totalment Ġesu. ċertu Richard Wurmbrand huwa pastor li kien jgħix taħt gvern komunista li għamel ħafna snin il-ħabs u ġie torturat minn kull tip ta' tortura, jgħid li la darba kien fil-ħabs. Induna x'tip ta' fidi għandu. Qal li hawn Kristjani fid-dinja li jemmnu f'Ġesu u hawn oħrajn li jemmnu li huma jemmnu f'Ġesu. U qal f'dik ċirkustanza fejn kellu jħallas il-prezz biex jistqar dik il-fidi tiegħu, seta' jserraħ moħħu li huwa għandu l-fidi vera f'Ġesu. Hekk kif rajna fis-sens tal-gratitudni, tal-maħfra u l-umiltà, il-fidi tagħna mhix sempliċement xi ħaġa li ġast ngħid jien nemmen f'Ġesu, nemmen li xerred demmu ġismi għalija biex jien mmur il-ġenna. Mhix kwistjoni ta' xnejt, ma jarid nesprimiha l-fidi tiegħi mhux ġast nistqarra bil-kliem. Smajna wkoll fuq ix-xitan, jekk jien għadni qed ngħix fid-dnub, mhux għax nisbalja darba kultant, kulħadd niedem. Ma jekk għadni ankrat fis-supervja, fir-rabja, fl-ejra, ngħid fuq in-nies, vera ħajti fdajta totalment Ġesu. Ħafna drabi nxabħu l-fidi ma dak it-tifel li jaqbes hekk fidi għamja fidej il-missier u jaf li l-missier dejjem ħajilqaw, le? U jekk jien nisqar li verament nafda f'Ġesu u ħajti għadha bdaw ankrata fid-dnub. Isni allura tinwaħħal fih il-Ġesu. Isni ngħidlu jien fdajt ħajti fidejk, tajtilek kompletament u inta għax tagħmel bħajti. Għatem is-supervja, temm ir-rabja, tajtek l-steering ta' ħajti u l-karozza nkunu taħbad ġol ħajt.
ma naħsibx li Ġesu ħajamel hekk. Probabbli għadni ma fdajtx fih. Probabbli fiduċja għadha fija nnifsi u mhux f'Ġesu. Hekkejja waqt din l-Ewkaristija flimkien tolbu l-Ġesu jgħinna ħalli jtina grazza li jkollna fidi vera f'Ġesu, fidi li tidher espressa fina, min jarani li nista barra x'jgħidu, sempliċement, dak kien kattoliku madux, dak ma jemminx fl-istatwi, dak ma jgħidx ir-rożarju, dik il-fidi tiegħi sempliċement għax bdilt ir-reliġjon tiegħi. Jista' jkun li nserħu fek u rasna mimlija sta rridu ngħidu l-oħrajn biex ma jgħidux ir-rożarju biex li huwa tajjeb. Imma l-fidi ħafna iktar minn hekk, hija bidla fil-ħajja tiegħi. Jekk kien itolbu l-Ġesu jgħinni ħalli kważi l-oħrajn jikxfu aħna x'tibna bniedem jien. Min jara li x'jgħid dak bniedem Alla, dak verament iħobbu l-Ġesu. Għaliex tkun tispikka fik, il-fidi tibdlek, tagħmlek bniedem differenti. Jekk kien itolbu l-Ġesu jgħinna ħalli verament napprezzaw u nafdaw totalment il-ħajja tagħna mill-bidu sal-aħħar f'din l-opra li għamel Ġesu, illi tnaddafni, salvani. Meta ngħidu Ġesu salvana ma jfissirx salvana biss mill-infern. Salvana wkoll mill-ħakma tad-dnub, inkella x'salvaturu jekk jingħadni ankrat fid-dnub. Is-salvazzjoni tiegħu probabbli jista' jkun li għadha ma missitniex. Jien itolbu jgħinna biex verament inkunu born again. Twilidna mill-ġdid li ħajjitna xi darba oħra tkun letteralment inbidlet biex issir tixbaħ il dik ta' Ġesu. Amen.